Fis-swali mediċinali tal-Isptar Mater Dei instab il-mikrobu magħruf bħala VRE, jew Vancomycin Resistant Enterococcus. Net News tkellem mal-awtoritajiet li verifikaw li sissa pazjent wieħed żviluppa l-infezzjoni u 5 pazjenti oħra għandhom il-mikrobu. Daw kollha li għal xi raġuni jew oħra jidħlu l-isptar għandhom joqogħdu ferm attenti għaliex jistgħu jkunu qed jisponu lilhom infushom għal dan il-mikrobu. Dan il-mikrobu huwa reżistenti għat-trattament u għalhekk il-kura tiegħu hija aktar komplikata minn infezzjonijiet oħra. Jekk mhux trattata, l-infezzjoni tista' twassal għal komplikazzjonijiet serji fis-saħħa tal-pazjent. Il-VRE huwa komuni f'xi sptarijiet barra minn Malta u l-probabilità hi li pazjent li kien għal trattament barra seta' ġab miegħu dan il-mikrobu. Il-mikrobu nnifsu jista' jdum ma jimmanifesta ruħu, iżda jaf iwassal għal infezzjonijiet fl-awrina, fid-demm jew fi-ġrieħi li wieħed jista' jkollu. Dawk fl-ikbar riskju huma persuni li ħadu antibiotiċi fl-aħħar jiem, jew li ġew operati fiż-żaq jew is-sider, dawk b'sistema immunitarja baxxa u pazjenti li kienu fis-swali tal-kura intensiva. Fl-Isptar Mater Dei qed jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa sabiex it-tixrid ta' dan il-mikrobu jiġi kontrollat. U qed isir appell sabiex min jidħol l-isptar għal xi raġuni kemm bħala pazjent kif ukoll bħala viżitatur jieħdu l-prekawzjonijiet kollha sabiex jevitaw it-tixrid tal-mikrobu. Fost l-oħrajn importanti li wieħed jaħsel idejh sew u ta' spiss.